Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna żdied każ ieħor ta' COVID-19 dan filwaqt li ħadd ma fieq mill-virus biex bekk il-każi attivi issa telgħu għal 38. Dan il-każ ħareġ minn fost 554 test li huwa kważi nofs tat-testijiet li kienu jsiru dan l-aħħar. F'din 15 il-ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna s'issa kellna 5 każi ġodda ta' coronavirus li hu l-istess ammont li kellna fl-ewwel 3 ijiem tal-ġimgħa li għaddiet. L-aħħar darba li l-awtoritajiet ma rrappurtawx ebda każ ġdid kien 12 il-jum ilu. Mis-7 ta' Marzu l-hawn f'pajjiżna kellna 650 każ pożittiv li minnhom fiequ 603 filwaqt li tilfu ħajjithom 9 persuni. Fit-tmiem il-ġimgħa fetħu mill-ġdid il-knejjes għal quddiesa filwaqt li fl-ewwel ta' Lulju jiftaħ mill-ġdid l-ajruport. Oriġinarjament kienu tħabbru 19 il-destinazzjoni li magħhom issa żdiedu l-Italja, Franza, Spanja, il-Polonja, il-Greċja u l-Kroazja. Min isiefer lejn l-Italja ma jistax imur fir-reġjun ta' Emilia Romagna, il-Lombardija u Piemonte. Anke fi Franza u Spanja hemm xi reġjuni l-awtoritajiet Maltin mhux jippermettu safar lihom. Mill-banda l-oħra, Iżrael li kien inkluż mal-lista oriġinali issa tneħħa.